Id-dikjarazzjoni tal-Budget 2016 li l-Gvern irid jagħmel master plan għaż-żona industrijali tal-Imrieħel bis-sehem tas-settur privat nislet interess immedjat. Iċ-Chairman ta' Projects Malta, Adrian Said, spjega li sidien ta' kumpaniji u imprenditori li diġà joperaw miż-żona esprimew il-ħsieb tagħhom li jikkontribwixxu fil-proġett, anke jekk kollox għadu fi stadju bikri. Il-responsu wieħed pożittiv tantu hekk li ħafna min-nies li qegħdin diġà jaħdmu hemmhekk offrew ukoll li jagħtu assistenza finanzjarja huma b'mod volontarju. Nerġa' nagħmel enfasi f'mod volontarju għax din mhix xi ħadd ħajkun sfurzat biex iħallas għalih da, imma diġà hemm indikazzjonijiet li juru li l-operaturi fuq il-post huma interessati li anki jagħtu finanzjament għat-tisbieħ tal-post. Fil-budget il-Gvern ivvota €900,000 biex isir xogħol ta' tisbieħ f'din iż-żona. Però din hija biss il-bażi biex tinħoloq fondazzjoni li tara li l-post jiżviluppa bil-mod mixtieq. U l-iskop huwa li jkun hemm inizjattiva konġunta, joint initiative, fejn l-operaturi privati kollhom sej ta' kif jitmexxa l-imrieħel. Qabel il-Gvern jibda bix-xogħol biex din iż-żona tkun mibdula f'ħabb ta' negozju u kummerċ se tkun qed issir konsultazzjoni. Lan u li l-potenzjal tal-post ikun sfruttat sew. Fejn l-operaturi li diġà qegħdin jaħdmu bħalissa fl-imrieħel, inkluż il-Malta Industrial Parks li għandha xi 25% tal-footprint totali tal-imrieħel. Ta' min jgħid li l-imrieħel bħala daqsu jiġi darbtej id-daqs tal-belt. Huwa post kbir mhux ħażin. Però ovvju wkoll il-post għandu bżonn ħafna ndukrar u l-post irid jiġi upgraded biex ikun hemm ambjent aħjar għal kull min jopera minn hawnhekk kemm operaturi kbar u kemm operaturi żgħar, kemm operaturi li qegħdin fl-industrija u kemm dawk li qegħdin fis-servizzi. Kien spjegat ukoll li l-ippjanar qed jieħu in konsiderazzjoni l-ambjent infrastrutturali, ekonomiku u soċjali taż-żona biex mal-interessi tan-negozji ikunu mħarsa wkoll dawk tar-residenti.